Tul din it-tmiem il-ġimgħa One Radio qed ifakkar b'kampanja toti tad-dem il-memorja ta' Reni Vella. Vella kien xandar u preżentatur li ħadem mal-istazzjon One u li sfortunatament ħalla din id-dinja ftit tal-ġimgħat ilu. L-imħabba li Reni kellu għall-loti tad-dem kienet waħda li jenfasizza ħafna tul ħajtu kollha. Din l-imħabba tagħtu lura meta lejn tmiem ħajtu anki hu kellu jirċievi transfużjonijiet ta' dem minħabba il-marda kronika li ħakmitu. Di kienet xi ħaġa li Reni iħobb ħafna. Ix-xandar biex il-Maltin u Għawċin imorru jagħtu d-dem minn Maltin għal Maltin u di hija xi ħaġa li l-One Group ħassu wkoll. Il-preżentatur Alfred Zammit fisser kif l-istazzjonijiet One dejjem urew impenn favur kawżi ġusti u soċjali u din hija waħda minnhom. Sa mit-twaqqif ta' Super One, illum One Group, One Radio, One Television, aħna dejjem ridna l-istazzjon tagħna mhux biss ikun mezz ta' entertainment imma jkun mezz soċjali biex jgħin l-soċjetà tagħna f'kull qasam u llum din l-inizjattiva hija waħda minnhom. Fuq kollox l-appell huwa dak li wieħed ma jaħsibx darbtejn għaliex f'dan il-każ donazzjoni tista' ssalva ħajja. Bl-infermier Tony Mikallef jirrimarka li bħalissa r-riserva mhix waħda kbira u għalhekk il-kampanja ta' One Radio qed issir f'mument importanti. Nixtieq illi n-nies jagħtu appoġġ kbir lil din l-inizjattiva, jiġu jagħtu d-dem ejjew nagħtu lura ħalli hekk ngħinu lil ħafna pazjenti li huma rikoverati fl-isptarijiet tal-Gżejjer Maltin.